Ir-rispett tal-awtonomija, id-dialogu u l-kooperazzjoni huma tliet prinċipji li fuqhom għandhom ikunu bbażati ir-relazzjonijiet bejn il-Knisja u l-Istat. Dan kien il-messaġġ ewlieni fi żjara ta' korteżija li l-Arċisqof elett Charles Scicluna kellu mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Fl-laqgħa mal-President ta' Malta l-Arċisqof elett qal li l-Kostituzzjoni ta' Malta tagħti l-libertà lill-Knisja biex tkun tista' taqdi l-missjoni pastorali tagħha. Żied jgħid li l-Istat jagħti l-libertà biex reliġjonijiet differenti jesprimu ruhom, fattur li l-Knisja taqbel miegħu. Tirritana l-fatt li niġu akkużati li ħanna xi monopolju fuq il-prattika reliġjuża li tkun libera, assolutament libera għal kulħadd. L-Arċisqof elett saħaq kemm id-dialogu huwa proċess ħaj li għandu jibqa' jissaħħaħ. Hemm bżonn aħna bħala Knisja niddialogaw mal-Istat imma anke mas-soċjetà ċivili għaliex nħossu li l-proposta tagħna mhix kwistjoni ta' min jimponija imma ta' min jipproponija waqt li tirrispetta d-dinjità, l-intelligenza u l-libertà ta' min qed jisma' tal-kontroparti. Il-President Kolejro Preka qalet li l-Knisja tilab rwol importanti ħafna fis-soċjetà għax taħdem qrib ħafna ta' dawk l-iktar fil-bżonn. Jiena wkoll inħares lejn issa kalla jrid il-żmien il-perjodu tal-Arċisqof Scicluna bħala mument ukoll fejn anke l-Istat jista' jaħdem aktar qrib il-Knisja ħalli nkunu nistgħu wettqu anke proġetti soċjali li jkunu ta' ġid tal-membri kollha tas-soċjetà Maltija. Il-Prim Ministru